L-istereotipi f'pajjiżna kontra n-nisa għadhom jeżistu, kif għadha teżisti wkoll id-diskriminazzjoni kontra n-nisa saħansitra anke fil-pagi. Dan ħareġ minn konferenza li kienet organizzata mill-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza, fejn diversi kelliema qasmu l-ħsibijiet tagħhom dwar it-tema tan-nisa fis-soċjetà, ftit jiem biss qabel jitfakkar Jum il-Mara. Il-Jum Internazzjonali tal-Mara ġurnata li fija s-soċjetà tirrifletti dwar l-isfidi li għad għandhom bżonn jiġu indirizzati u dak li jeħtieġ isir sabiex in-nisa fis-soċjetà jissaħħu. Waqt din il-konferenza, Senior Lecturer Josen Kutajjar tat preżentazzjoni fuq id-differenza fil-paga bejn in-nisa u l-irġiel, il-kawżi tagħha u kif din id-differenza tvarja f'setturi differenti. Tkellem ukoll il-Professur Godfrey Pirotta illi ffoka fuq il-bżonn ta' miżuri li jiffaċilitaw il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja u kif dawn jistgħu jħallu impatti fuq l-avvanz tal-karriera. Din il-konferenza kienet opportunità sabiex jiġu analizzati l-ostakli li hemm bżonn jiġu indirizzati sabiex tiġi żgurata l-ugwaljanza fl-avvanz fil-karriera kemm tan-nisa u anke tal-irġiel. Preżenti kien hemm ukoll il-Membru Parlamentari Nazzjonalista Claudette Buttigieg kif ukoll il-kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Rosalind Borch-Knight. Intant il-ġimgħa filgħodu propju f'Jum il-Mara, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza l-konferenza bit-tema Mara Suċċess li se tixxandar dirett fuq Net Television u Facebook Live.